Il-Kamra li tirrappreżenta n-negozji żgħar u medji, il-GRTU, esprimiet it-tħassib serju tagħha għas-sitwazzjoni bla preċedent li n-negozji qed jesperjenzaw mas-settur bankarju. Din il-pożizzjoni ċara ppreżentawha lill-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa li kellhom f'Kastilja. Il-President tal-GRTU, Paul Abela, enfasizza li qed jintilef in-negozju kuljum preċett u jesiġu li l-Gvern jintervjeni fejn jista' jgħin lin-negozji. Abela ma jistax jifhem kif huwa jaħfef għall-klijenti tan-negozji li jiftħu intrapriża milli jiftħu kont tal-bank f'Malta. Dan għaliex il-banek qed iġebtu għal kważi sena biex jiftħu kont ġdid tal-bank, anki f'setturi meqjusin mhux daqshekk ta' riskju. Din il-kriżi bankarja twassal lill-investituri jiddubitaw ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u sussegwentament jevalwaw jekk għandhom xi jinvestu aktar f'pajjiżna jew le. B'hekk, is-settur bankarju qiegħed igerrex dan l-investiment ta' valur għal Malta lil hemm minn pajjiżna. Il-GRTU qalet li huwa evidenti li s-settur bankarju għandu nuqqasijiet kbar fil-proċeduri li biha jingaġġaw klijenti ġodda. In-negozji ma jistgħux joperaw f'dan il-limbu meta l-banek jirrifjutaw li jiftu kont bankarju jew jalquh bla ebda raġuni anki ma' klijenti li normalment il-banek jaħdmu b'mod regolari. Għalhekk, il-ħtieġa ta' aktar banek li joperaw f'pajjiżna u proċedura ta' applikazzjoni identika fost il-banek Maltin sabiex jinstab żblokk għal din il-kriżi u jiġi strutturat il-proċess biex klient jiftaħ u jaċċessa faċilment kont bankarju.